Mela, ftit tal-ħin ilu rċevejt messaġġ naqra inkwitani sa ċertu punt għax kien mingħand mara illi hija frustrata illi fl-opinjoni tagħha qiegħda tikolli suppost, kemm suppost, qiegħda tagħmel it-training ta' kuljum, qiegħda tolqod sewwa, tixrob biżejjed ilma u ma tistax tifhem għalfejn mhux qed jinexxielha titlef mill-inches. Għalt li nismak ta' spiss, allura peress li anke nagħmel naqra weights training u nagħmel naqra treadmill pereżempju, hekk nagħmel kemm weight training u kemm cardio. Nifhem illi mill-miżien ma nistax ninżel ħafna bħal min ikun qed jagħmel dieta biss. Għax din is-sinjura ġieli segwitni u taf illi kif ngħidu dejjem meta inti tagħmel dieta biss, inti tkun qed titlef kemm ix-xaħam u kemm l-ilma, però anka sfortunatament ħanerġa' ngħid anka sfortunatament muscle. Għax jekk ġismek inti m'intix qed ittieħ jaħdem, mhux qed ittieħ raġuni biex dawk il-muscles iżommhom, awtomatikament permezz ta' dik id-dieta inti ħataħraq kull ma ssib. Allura mbagħad nibdew anke niddendlu, nitpaħħu u normalment nidru ixjieħ milli fil-verità aħna. Għax ir-raġuna ftit. Inti ġismek imdorri jkoll ċertu mod u inti naqqaslu minnhom. Mela essax li ġisem inti bdejt tnaqqaslu mill-affarijiet li forsi għandu bżonn. Dimenti li inti li kelli żejt li ma kontx qed tiekol kien kollu imbarazz, x'hemmhekk ngħidlek isma' diġà għamilt pass tajjeb li inti neħħejt l-imbarazz. Imma jekk mhux qed ittieħ raġuni għalfejn ġismek jissoda, jissaħħaħ u jittonja biex ma jkunx hemm dendil, bid-dieta biss iva dan id-dendil normalment ħan nistenniuh. Anyway, u din is-senjura qalet imma jiena x'jista' jkun li qed nagħmel ħażin. U insomma saqsejta ftit mistoqsijiet biex nipprova niskopri naqra x'exercises tagħmel u ma tagħmilx, u qalt li dejjem tagħmel l-istess rutina. Mela ħanivvinta ta' li ma taħsibx li qed ngħidha xi ħadd miegħu partikolari. Imma din persuna pereżempju tgħidli illi tibda bi ftit treadmill u mbagħad tagħmel naqra exercises ta' idea, naqra ta' spalleja u ftit ta' saqajja u barra bid-daqq. U li jiġri huwa li dejjem tagħmel l-istess exercises. Il-fatt li rrid ngħidilkom illum huwa li jekk ġismek jidra l-istess movimenti, awtomatikament ġismek mhux se jibqa' jagħmel bidla. Aħsibha ftit. It-tfal tiegħek meta tagħmlu table tal-one għall-bidu kellhom challenge illi jitalmuha. Imma mbagħad mhux ħajdilhom isma' bqgħu jidru table tal-one għax billi bħal mos jibqgħu jirrepetu mhu qed jitalmu xejn ġdid, mhux qed jiżviluppaw. Ġismek eżatt l-istess. L-exercises biddilhom dejjem. Issa tgħid issa jiena minn fejn ħanoqgħod nibdel dal-moħħ saħħa qed imur it-training minn fejn ħanoqgħod nibdel. Għalhekk nappellaw ħafna illi training tiegħek tafdaħ f'idejn min kapaċi jgwidak. F'idejn anka sħabek forsi illi intu qegħdin klikkaw tiftehmu lum nagħmlu hekk għadha nibdlu għadha nagħmlu hekk. Però studji sabu biċ-ċar illi ideali illi l-exercise isir f'ambjent ta' grupp imma ikun hemm il-gwida ta' coach, forsi anke tnej waqt is-session tagħkom. Ħalli jkun xogħol il-coach illi jgwidakom kif tagħmluhom, x'tagħmlu u x'tibdlu minnhom. Għax jekk ma jkunx hemm element ta' bidla, ma ħanaslu mkien. Ħanitolbok illi jekk tallim xi ħaġa minn dan il-video tagħmel like jew love u ħanitolbok tagħmel share ukoll, ħalli kemm jista' jkun min anke minnkom diġà qed jagħmel ħafna sforz biex jinbidel. Imma ħabba ċuċata żgħira illi mhux qed tbiddel ir-rutina, inti qiegħda mwaħla. Jekk il-bambin rid tgħin anke lil sħabek ta' Facebook u forsi anke l-familjari biex ma jibqgħux imwaħlin hemmhekk. Fejn nista' ngħinek kmandani, narak.